kienet tagħmel l-istess ma kienx tkun trid Ġieli kien hemm każi, X'kont tagħmel kont tibgħat il-sigurtà xorta? fejn kienet tirrifjuta s-sigurtà bħala fixed point duty, bħala protection duty. Ġifieri xi ħadd Ħafna mara drabi meta jkun dawk il-każi wara li nipprova kull mezz possibbli, ġieli replace jgħidha bi frequent patrol. Ġifieri tibgħatilha laqsa xorta mingħajr Kemm ma tgħidilha. distretwali u kemm patrol, mhux qed xi ħaġa fissa, jieqfu ftit jiċċekkjaw jew il-kollox sew jkomplu għaddejjin. Kemm mill-naħa dak iż-żmien tal-Mobile Squad kif ukoll mill-naħa tad-District Police. Personalment, forsi bħala pulizija, mill-att ta' pulizija mhix dejjem neħdu piċċir bihom. Għax fi jkollok nies li jiġu bl-iskop biss li forsi ma jkunux daqshekk 100% korretti. Ġifieri inti kieku ma tagħtihx. Le mhix hekk qed ngħid, li qed ngħid huwa importanti li dak li ħajtik l-informazzjoni tkun korretta u twasslek veru biex inti tressaq il-persuna responsabbli quddiem il-qorti. Mhix sempliċement jitlaqlek biċċa u mbagħad stalik biex tiżviluppa. Ġifieri, li qed ngħid jekk tak soma jekk ħadd jiġi offruta soma flus, is-soma flus tkun ċara u tonda li b'dak li ħajjejt tajjeb, lest li jkun jgħidu qoddim il-qorti wkoll, importanti li jkun hemm illum għandna l-Witness Protection Act, le ma tinix dik l-impressjoni, jiena dejjem ngħid li. Ġifieri temmen li jiġi solvuta. Jien li qed ngħid huwa dan li l-iktar wieħed mill-aktar każ diffiċli wieħed jista' jinvestiga bħala pulizija huwa każ ta' esplużjoni ta' bomba. Mhux faċli, m'hemm xejn faċli. L-ewwel ħafna mill-evidenza tinqeret. Tajjeb in-nar jeqirdu. Jiena mill-esperjenza tiegħi hawn nies minnu kapaċi jaħdimhom dawk it-tip ta' bombi.